ġifri s-sejjamil il-magistrat il-ġdijt, għandura. Għaj u daħarif li dokumenti forsi? Le, jina jekk il-magistrat il-ġdijt jirriċ u daħarif li dokumenti dik għajara u mis-sanajlu jinġandu jgħamil. Pero nifem illi in-natura tal-allegazzjoni li jatisiru, dokumenti s-semmew and they play an important role. Ġifri mil-public knowledge. Il-magistrat ek. Kani not resign such allegations under fact. Very fast that now there's an investigation. Scusi. How can he not resign now that there's such an investigation? Mela, il-rimi tiegħu huwa wieħed legali, dawk huma domandi ta' natura politika, saqshom li m'għandkom issaqshom u ċert li jwiġibkom. Għaliex ma ġiex hawnhekk is-sur skendi hemm il-klijent tiegħek. Saġuni tagħku. Dawn iċ-ċirkostanzi ma jidherlekx li kienx kembri kellu jiġi hawn. Għedini għek kustjoni purament legali u naħseb li d-domandi li jattamlu nna kif għattaraw intom stess, għedini uħiġbu għomkom u l-esti għedinaw biex uħiġbu kull domanda li s-siddaw domandi politiki u kol. Għimmin s-sawi ġebin, għimmin s-politiku. Għalfej, kiċ kembri maġi xawwek. Tafu fi għankom s-sibu, mur u l-assistent tiegħek iżommhom hija. Saqsi dino, jina Ivan, dina domanda politika, dini hija domanda purament politika. X'inhi raġuni li ta' għaliex mhux se jirreżenja mill-kariga tiegħu? Għax m'għandux għalfej. M'għandux għalfej għaddi ta' qorti. No, m'għandux għalfej, skużawni. Jiena ngħidi. Mela, ejja naraw il-parir meta tingħalaq l-inkjesta sa jkun. Mbagħad wieħed jitkellem minn hemm. Inti tajtulu l-parir li m'għandux jirreżenja jew ħadha deċiżjoni. M'għandux naqsam dak it-tip ta' pariri. Il-brief tiegħi huwa purament legali. Purament legali. The police can investigate alongside the magistrate inquiry, as far as I know. Ehe, they can investigate alongside, but now that there is an inquiry, obviously it will be the magistrate who will conduct the inquiry. The police will assist the magistrate. Ma il-pulizija għaliex ma ħadux azzjoni? Imma min qed jiena min issawwiġe, però ma nafx min qed jgħid il-pulizija ma ħadux azzjoni. Ma ħadux. Ġieli kien interrogat kieċ kembri mill-pulizija, kien arrestat kieċ kembri. Interrogat, question. Le. Kieċ kembri. Kieċ kembri. Laqas interrogat. Kieċ kembri. Xed? Flatti tal-inkjesta, ta' fuq kollha, ġejtu għaw tifil mjoħdie. Ma l-pulizija ma ħadux. Pulizija ma mlet xejn. Pulizija assistit lill-maġistrat inkwerenti. Meta kiċ Cambridge jiexed.